L-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal fil-Parlament li l-leġislaturi f'Malta m'għandhomx jagħtu dritt lil dawk il-ġenituri li ma jistgħux ikollhom tfal meta l-annatura u lanqas Alla ma jistgħu jagħtuhilhom. Dr. Busuttil għamel din id-dikjarazzjoni waqt li kienet jieħu sehem fid-dibattitu dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF. Ma nistgħux aħna nagħmlu affarijiet illi huma akbar minna. Bħalma nagħtu xi dritt li jkollok tarbija meta l-annatura u laqqas Alla ma jagħtuhilek. Id-Deputat Nazzjonalista qal dan fit-tmiem diskors fejn attakka l-emendi fil-liġi tal-IVF u fil-waqt li kemm il-darba qal li ħadem drittijiet ċivili anke jekk kastjena dwarhom fil-Parlament, kull darba segwa billi ta' raġuni għax ma jridx li jkun estiż is-servizz tal-IVF. Intant, waqt li akkuża lil dan l-istazzjon li rrapporta bil-maqlub dak li qal fil-Parlament it-tlieta filgħaxija, fis-stqarrija il-Malta Infertility Network qalet li d-diskors ta' Busuttil qed iweġġa' bosta koppji li qed jesperjenzaw l-infertilità. In-netwerk appella biex tinżamm kawtela fuq dak kollu li qed jingħad, speċjalment fuq koppji li jirrikorru għal dawn it-trattamenti tal-infertilità, kif ukoll fuq familji ġodda fejn it-tfal ġew ikkonċeputi permezz ta' trattamenti varji fosthom donazzjoni tal-gameti jew embrijuni friżati u anke permezz tal-proċedura tas-surrogacy. B'reazzjoni, il-Partit Laburista fisser bħala inaċċettabbli l-attitudni tal-Oppożizzjoni, partikolarment ta' Simon Busuttil. Qal li raġunament ta' Busuttil mhux aċċettabbli la darba x-xjenza llum toffri soluzzjonijiet li diġà jintużaw fil-maġġoranza tal-pajjiżi żviluppati. Sostna li d-dibattitu fil-Parlament wera d-differenza bejn iż-żewġ naħat min irid jgħin u min idawwar wiċċu in-naħa l-oħra.